Madwar 60 artist minn oqsma differenti minn mużika pop sa mużika teatrali se jaħdmu flimkien biex jitellaw spettaklu tal-ewwel xorta tiegħu f'pajjiżna. L-ispettaklu b'isem ta' Malta Spectacular se jġib flimkien artisti magħrufa u oħrajn anqas renomati li se jaħdmu flimkien fi produzzjoni immirata għall-familja kollha. Malta Spectacular se jittella l-ewwel darba lejn l-aħħar ta' Diċembru f'dar il-Mediterran għal konferenzi fil-Belt. Fl-ewwel edizzjoni ta' din is-sena se jkun qed jingħata rikonoxximent lil ħaddiema li permezz ta' xogħolhom għenu biex jiġi mlażna l-imxija tal-COVID-19. Il-producers ta' dan l-ispettaklu, Tony Attard u Howard Keith Debono spjegaw li jaqdu flimkien it-talenti tagħhom biex dan l-ispettaklu mhux biss jagħti gost lill-udjenza iżda anki jservi biex terġa' tingħata l-ħajja lill-kultura Maltija wara li qalet daqqa minħabba l-pandemija. Howard Keith Debono spjega li għal din ir-rappreżentazzjoni se jittieħdu l-miżuri kollha, tant li l-udjenza tinqasam skont kif mitlub mill-awtoritajiet tas-saħħa. Dan l-ispettaklu se jittella bl-għajnuna tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-Kunsill Malti għall-Arti. Waqt it-tnedija ta' dan l-ispettaklu, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega li pajjiżna irid ikun ċentru ta' eċċellenza għall-avvenimenti bħal dawn li jiġbdu aktar turisti. U anke għax il-poplu Malti jixxaqlu jingħata għażla ta' produzzjonijiet diversi